Żewġ żgħażagħ mill-Albanija, wieħed ta' 25 sena u ieħor ta' 26 sena, ġew arrestati mill-pulizija b'rabta ma' serqa ta' eluf kbar ta' euro f'ġojellerija minn ħanut ewlieni f'Tinja ta' Sliema. Huma ġew arrestati tard il-ħamis filgħaxija waqt ronda li kienet issir minn żewġ pulizija tar-Rapid Intervention Unit. Il-pulizija okritom għajnejhom dwar iż-żewġ irġiel suspettużi fi triq il-Bajja San Ġiljan. Il-pulizija qalet li jekk kif kienu se jiġu arrestati, wieħed mill-irġiel ħareġ arma tan-nar u ppuntaħħa lejn iż-żewġ pulizija filwaqt li prova jafas il-grillu bosta drabi. Il-pulizija qalet li għal xi raġuni l-arma tan-nar ma ħadiċ, l-irġieli ġew arrestati u ttieħdu għal iktar stħarriġ fid-depow tal-Pulizija l-Florjana. Kawża tal-kommozzjoni li nqalet, iż-żewġ membri tar-Rapid Intervention Unit ittieħdu fiċ-ċentru tas-saħħa tal-Furjana fejn ngħataw il-kura għal ġieħ ħfief li ġarbu u l-qata li kellhom fuqhom. Sorsi qrib l-investigazzjonijiet tal-Pulizija kkonfermaw ma' News li wieħed miż-żgħażagħ arrestati mistenni jitressaq l-qorti fis-sigħat li ġejjin u jiġi akkużat b'attentat taqtil. Sanettant il-Pulizija qed tfittex Albanis li kien involut fil-ħowdab tal-ġimgħa l-oħra. Is-sibt li għadda l-Pulizija ppubblikat ritratt tiegħu u talbet għall-għajnuna tal-pubbliku bilha li jiġi identifikat.